Kritika qawwija li qed jiffaċċja l-gvern Laburista illi minkejja l-wegħdi elettorali dwar il-meritokrazija fl-aħħar sentejn u nofs il-persuni viċin il-gvern u deputati Laburisti fuq quddiem ingħataw preferenza u tpoġġew f'karigi li minnhom daħlu l-eluf. Fuq quddiem hemm chairman ta' bordijiet u ta' awtoritajiet u konsulenzi anke dwar setturi li ftit li xejn huma esperti fihom. Fost dawn id-deputat Laburista Silvio Schembri. Ikkonfrontat biex iwieġeb dwar dawk il-posts li jingħata, id-deputat Laburista qal li hu jingħata biss post wieħed fuq il-Merti li hu ekonomista għaliex il-karigi l-oħra huma marbuta mal-Parlament. Għal Silvio Schembri dawn huma affarijiet normali, anzi normalissimi. Fil-verità huma affarijiet normalissimi. Id-deputat Laburista Silvio Schembri isostni li huwa jingħata l-post għax hu kwalifikat u li jista' jkun hemm min jaqbel u min le, speċi kwistjoni ta' opinjoni. Sekk inti li tgħidli li jiena mhux kapaċi f'dik il-post, għandek kull dritt tal-opinjoni tiegħek, ħadd ieħor kollu dritt tal-opinjoni tiegħu. Għalhekk, jemmen Silvio Schembri u b'wiċċu minn quddiem jiddefendi lill-Gvern Laburista. Jiena denju li niġi hawnhekk b'wiċċu minn quddiem nifraħ b'riżultati li qed jikseb dan il-gvern grazzi għal poplu Malti Mawċi. Fost il-post li għandu id-deputat Laburista Silvio Schembri kien appuntat konsulent fil-Ministeru għall-Ekonomija bidħul ta' 33,800 euro fis-sena. Silvio Schembri nħatar ukoll chairman ta' Responsible Gaming Foundation f'pożizzjoni ta' fiduċja.